dak li wal-ħagġar dawk minnkom illi edina unek l-ewwel darba. Importanti ħafna kif dejjem ngħidu. Il-bżonni li nitolbu għall-isuf tagħna għall-awtoritajiet tal-Knisja f'Malta sabiex il-mulejja tiegħhom id-dawl li jarfu jarbru fil-koxjenza tagħhom daw il-ġrajiet kollha. Min-naħa tagħna apparti li nitolbu għalihom huwa tmir l-obbligu tagħna bħala nsara Kattoliċi li nkunu f'ubbidjenza x'tkommissjon is-sħiħa lejn il-Knisja f'dak kollu li hija tgħid dwar dawn il-ġrajiet. Ubbidjenza li toħroġ mill-qalb u mhux ubbidjenza li sfurzata. Għax hija l-ubbidjenza biss lejn il-Knisja li tissalva gwardja il-ħidma ta' Alla fl-istess Knisja u fid-dinja. Għalhekk importanti li nitolbu ħafna għad-dixxerniment fil-Knisja u nkunu obbedjenti lejn l-awtoritajiet ta' Knisja. Hekk it-tieni ħaġa li nixtaq nasemmakom hija l-bżonn u l-importanza li nitolbu għal ħutna fil-Purgatorju li Alla l-imbierek meta jrid fl-erf tiegħu permetti li ħutna mill-Purgatorju jidħlu f'kuntatt magħna biex nitolbu għalihom biex nofru l-ħutas għalihom b'mod partikolari. Dak biss li jgħin l-irwieħ fil-Purgatorju huwa t-talb tagħna u s-sagrifiċċji tagħna. Huwa qatt ta' karità kbira li l-Knisja tħeġġiġna għalih huwa daqstant importanti li aħna nikbru f'dil-imħabba li daw ħutna. Ħaġoħra insistix li naqsam magħkom fid-dawl ta' dak li smajna hija din. Ħafna drabi jista' jkun billi fil-mixja tagħna wara Ġesù aħna ninvestu ħafna ħin f'dak li huwa talb f'affarijiet li huma strettament spiritwali. Imma mbagħad fejn tidħol l-inġustizzja fid-dinja, fejn tidħol l-inġustizzja madwarna, fejn tidħol l-inġustizzja fuq il-post tax-xogħol, fejn tidħol l-inġustizzja anke fil-liġi. Bħala nsara faċilment li nibżaw u noqogħdu lura. Is-sejħa tal-profeti fil-kelma tal-Alla dejjem kienet waħda li ġildu l-inġustizzji fis-soċjetà. U hija sejħa wkoll eżistija li saritilna l-lejla wkoll f'dak li smajna. Sabiex aħna naħdmu kontra l-inġustizzji madwarna u fis-soċjetà tagħna. Però qabel ma damu dan, il-lejla rridu nistaqsu kull wieħed u waħda minna fil-kuxjenza tagħna. Huwa jien li qed nikkawża xi inġustizzja. Huwa jien li qed nakkuża mit-tjubija ta' ħadd ieħor. Huwa jien li m'inhiex ġust fiż-żwieġ tiegħi. Huwa jien li m'inhiex ġust fil-familja tiegħi. Huwa jien li m'inhiex ġust fuq il-post tax-xogħol tiegħi. U jekk huwa int li qed toħloq l-inġustizzja, is-sejħa ta' Ġesù u ta' Marija għalik il-lejla hija waħda ta' konverżjoni. Is-sema trid tibdel id-dinja billi l-ewwel tibdellilek. Aħna rridu nibdlu d-dinja billi l-ewwel jitbiddel ħadd ieħor. Imma s-sema mhux hekk trid. Isseħħ il-bidla fid-dinja jekk l-ewwel nitbidlu aħna. Allura eżistij qabel ma ninżlu minn hawn ngħidu tas-sew deċiżjoni li aħna ma nkunux nies li nagħmlu inġustizzja u ma nagħlqux għajnejna quddiem l-inġustizzji li hawn madwarna. Nagħmlu xi ħaġa fil-konkret anke jekk hija żgħira. Nibdew aħna bl-eżempju tagħna.
ħalli kunu tassew il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. U ma ninsewx li jomna Marija edha magħna jekk naqbdula idea għaliex nifhmu li aħna tfal żgħar, għaliex nifhmu li aħna għandna bżonn dilhom tagħna biex niġġieldu x-xitan u l-inġustizzi ta' madwarna, allura iva żistijej. B'Ġesù u b'Marija magħna nitbidlu aħna, nġiblu bidla madwarna.